Għalkemm taħt temp mhux daqshekk sabiħ, il-kumpanija Virtu Ferries fetħet il-bibien tagħha l-pubbliku e kif tellet diversi attivitajiet fit-terminal tal-kumpanija b'diversi persuni attendu biħġarhom. Għal din il-ġurnata nġiebu wkoll kantanti prominenti fosthom Ivana Spanja, l-Esteriori Brothers u Mito Sicilian Tenors bi spettaklu kontinwu għall-familja kollha. Barra minn hekk infetaħ għall-pubbliku l-katamaran San Giovanni Paolo Tieni fejn il-viżitaturi setgħu iżuru ż-żoni li soltu forsi ma jkollhomx opportunità jaraw fosthom il-bridge. Wieħed setgħu wkoll igawdu minn diversi offerti li l-kumpanija nedit. Pratikament l-avveniment tal-lum ftaħna l-bibien għall-pubbliku Malti biex jitlu fil-premises tagħna, jistgħu jitraw fuq il-vapur u jaraw il-bridge tal-Kaptan ukoll. Ġibna toma minn Sqallija magħna wkoll, hawn ħafna kumpaniji kif tistgħu taraw u restaurants li qed jagħmlu free tastings għall-pubbliku kollu u għandna wkoll xi offerti għax-xitwa li ġejja. Il-pubbliku se jżur din l-attività bl-aħlas fejn anke nġabru donazzjonijiet għal Puttino Cares.